Din hija Marta. Marta huwa l-isem fittizju li qed nużaw għall-om ta' 3 tfal li sostniet li għaddiet minn abbuż kemm fiżiku u anke mentali minħabba żewġha. Spjegat kif il-familja tagħha hija kollha Maltija u din ma rridx l-Ingilterra. Hawnhekk żewġha mhux l-ewwel darba li ħebb għaliha u darba kien għodu qatilha. Li niftakar qed nara t-television ma' wieħed minn uliedi u dar bis-salt għalija u qabadni minn hon jipprova laqni. U baqa' jafas, tfal bdew jibku, ħatoqtol il-mami u ma ħallinix. U sattantina bdejt inħossni bla nifs u ħassejtni li vera qed immut, naft li laqt għajnejja u ħaraġ li dmuħ qed talba tlumu lej jaħfirli, aħjar toħodni milli noqgħod ġasħu li ssib it-tfal u talaqni x'naħseb ħaseb li miet. Marta spjegat li r-raġel għamel 4 ijiem maħrub u wara li ġie arrestat u kien se jiffaċċja proċeduri fil-qorti b'dispjaċir li l-om issostnih illum hija waqqet l-akkużi. Ma dan l-istazzjon l-om qalet li l-affarijiet daru kontrija fl-eħħa ta' berqa u saħansitra spiċċat imċaħda minn ulieda. U l-kbir qalli mami qalli l-papa qalli jew jien jew miegħek jew miegħu qalli jekk ħaniġi miegħek jien min issa università għax mhux ħajtina aktar flus u tfalna naqra kien imorru għandu ma jiġix lura. Il-mara għamlet anki ġimgħattajx barra fit-triq u b'ton miksur spjegat kif iċċaħdet hi biex tikkuntenta lil ulied ix-kejknin tagħha. Għalkemm ma kellix flus minnix qed nikdeb, kont infaddal naqra fil-ġimgħa biex il-ħadd għalmen nieħdu McDonald's. Għax dik kien ikolli biex nieħdu ma nuħu xejjin, ngħidlu li qas għandi ġuħ u nieħdu l-McDonald's biex nagħmel nixtrilu Happy Meal. Dik is-sitwazzjoni kont wasalt. Il-mara tajt li llum qed tissib l-għajnuna permezz ta' fondazzjoni li trid tqajjem aktar kuxjenza kif il-pika bejn il-ġenituri qed wassal għal tbatija żejda fost parti jew oħra iżda wisq aktar fost it-tfal. Għal-bidu konna qegħdin nikkonċentraw ħafna fuq parental alienation meta ġenitur jgħawwi l-tfal kontra l-ġenitur ieħor. Però skoprejna u nafu anke mix-xogħol tiegħi li ħafna drabi it-tfal isibu ruħhom fi problema għal diversi affarijiet. Allura iċ-ċentru tagħna f'moħħna l-prijorità se tkun it-tfal li jkollhom happy upbringing, allura il-support group ħajkun Happy Childhood Foundation. Marta qalet li se issa rnexxilha terġa' tannaq fi ħdana wieħed minn ulieda iżda qatt ma tista' tinsa li żewġ ulied oħra. Fi kliema il-mor għadu hemm iżda reġgħet bdiet idduq ftit mill-ħlewwa li l-ħajja tagħti wkoll. Anke l-mami tiegħi miskina tibki x'inratu qalt li issa nista' mmut. Għalt għax almenu rajt wieħed minnhom